Grazie Ministro. Lorna, kemm importanti dan li qal il-Ministru illi wieħed japprezza illi fl-aħħar mill-aħħar is-sakrifiċċju li tagħmel u li mara sakrifiċċju kien semmih tant tajjeb il-Prim Ministru din ir-roadmap, eventwalment dawru f'surplus li mbagħad minn dak is-surplus il-ġid jitqassam f'diversi żoni, f'diversi sezzjonijiet kif semmejna l-anzjani aktar kmieni, iż-żgħażagħ, l-edukazzjoni, eċetera, eċetera. Mela, nibda bil-proġetti li tħabbru dawn in-nien, proġetti ħodor ħanejtek. Jiena meta l-ewwel darba li smajt li l-Prim Ministru isemmi dawn it-tmien kollha qed fejn sabhom dawn it-tmien kollha x'ovvjament nafu. Jara fejn ma' żona kienet. F'pajjiż żgħir u ta' min jgħid li jiena dejjem ħassejt dwar pajjiżi. Għandna pajjiż bellezza, għandna kultura, għandna arkeoloġija u għandna storja. Però jekk inti trid tara l-ħdura, ovvjament tiġix Malta għaliex għandna ħafna limitazzjonijiet tagħna, deforestazzjoni ma seħħitx il-bieraħ għall-anqas xejn u fil-fatt l-inqas bniedem li kellu x'jaqsam mad-deforestazzjoni ta' Malta kien il-bniedem modern. Però iva, hawnhekk għandna l-kumpens ambjentali li huwa nemmen l-impossibbli f'dar pajjiż. Għax kif nafu l-art hija l-iktar ħaġa skarsa f'dar pajjiż u inti biex toħloq l-art bla ma żżid iż-żona tal-iżvilupp huwa verament diffiċli. Però b'gvern li jaħseb u li jippjana dan sar ukoll possibbli. Irridu nneħħu l-ħela mhux biss fil-flus, iżda wkoll fl-art u kif ukoll inżidu l-effiċjenza ta' kif nużaw l-art tagħna. Huwa wkoll l-aħħar pass, ovvjament ma' Joseph Muscat qatt ma tista' tuża dik, ġifieri, għax innovattiv ukoll u ta' min jgħid li ħanejtek meta taħseb li forsi wasalt l-aħħar jgħidlek isma' dan għadu l-bidu. Però jista' jkun qed nagħmlu l-impossibbli ukoll bħala art, għax apart il-fatt li huwa diffiċli jkollok l-art ħadra f'Malta u s-siġar, barra minn hekk qed nirrifjutaw żona li diġà qiegħda fiż-żona ta' żvilupp. Qegħdin nużawha għal afforestazzjoni, ġifieri xi ħaġa ferm sabiħa huma nimmaġina l-mira tkun ambientalist. Jien dejjem m'emmint li inti tista' tkun ambientalist kemm tkun ambientalist. Jekk m'għandekx il-mezzi biex tasal hemmhekk, għalxejn tkun ambientalist? Dak huwa sabiħ ta' partit kbir għalxiex għax anke jekk forsi is-soċjalisti progressivi. Jina dejjem kważi bqajt nista' ngħid li dejjem bqajt nuża l-kelma soċjalista. Issa llum il-ġurnata qed terġa' ddur ir-rota, forsi ċertu nies jixtiequ jsejħulna hekk, però inti tista' ikollok il-partit tiegħek jismu ambientalist jekk ma jikrejax il-flus biex jagħti dan il-kumpens ambientali u jekk m'għandux biżejjed vuċi, inti m'intix ħadd tasal. Il-prinċipji hemm qegħdin, imma l-prinċipji waħedhom li jridu l-flus, jridu l-aqal, jridu l-intelliġenza wkoll għax l-aqal mhux biżejjed lanqas, jridu tim maqut li jaħdem, jridu anke tqassim pereżempju tal-informazzjoni, pereżempju l-gvern tagħna nafu li qed iħaddem ministeri differenti flimkien biex huma jaraw il-ħtiġijiet kollha li hemm bżonn fejn jidħol, pereżempju hawnhekk qed naraw anke kollaborazzjoni bejn l-awtorità tal-ippjanar u anke ovvjament il-ministeri li għandhom xi jaqsmu mal-afforestazzjoni fost oħrajn. Ġifieri għandek gvern li qed jasal biex jagħmel dak kollu impossibbli u jagħmel anke l-ħolma tal-ambientalisti kollha realtà. Bħalma qed jagħmel f'setturi oħra, però nemmen il-valur ta' dawn l-aħħar proġetti mħabbrin huwa kif qal ukoll il-Ministru Abela, inti mhux talli illum il-Malti nemmen li ħafna Maltin li sabu triqithom fil-ħajja kif nafu hawn ħafna xogħol illum. Ħafna mill-Maltin illum flok ma jaħdmu sija żejda jgħidu li kanqat tagħha mal-familja. U dan huwa l-isbaħ rigal li qatt seta' jingħata lill-poplu Malti li wkoll ikollu l-parks, li wkoll ikollu s-siġar. Jiena ħanejtek di tas-siġar xi kultant forsi hemm ħafna nies li jekk ma jsegwux il-ġurnali u jekk ma jsegwux forsi t-televiżjoni taqbżilhom. Jiena milux naf bniedem sinċir ħafna ġifieri ġenwin u qallina dal-gvern taf x'nixtiequ jagħmel għalli titħaġ bija, għalli iktar siġar.
Iħaw l-iktar siġar, għalli għax jina fissat fuq ek. Dak il-ħin stess, sibtlu mill-għamil tfittxija marajr fuq il-mobile, letteralment fuq il-mobile, għas fuq il-computer, ġifri ma kont. U sibt artikli għandhom xieqsmu ma tħawil ta' siġar u pjanti u arbuxelli, insomma. U bdejt nibatlu. Uxħin batlu dawk li diġa kien hemm. Fil-fatt baqa' mibluħ ħanejtek, għax ma stenniex li l-gvern qed jagħmel daqstant f'dan il-qasam. Ovvjament, żgur li dik il-persuna mela ħadd isma' b'dawn il-proġetti ħadd jieħu pjaċir, jiena għalija eħe qed illum stess insomma semmija waqt id-diskors tiegħu il-Prim Ministru triq fil-baħar mhix triq fil-baħar, imma qed nagħmlu ġenna fl-art għall-Maltin u dak li forsi mhux in-natura ċaħdetna minnu, imma forsi in-nies ta' żmien il-ħaġar biex ngħid minn kien li jagħmel id-deforestazzjoni dak li ċaħduna huma minnu eluf ta' sinilu kellu jkun gvern Laburista llum li ħajati xi ħaġa lura u jagħti anke l-kumpens ambjentali. Ta' min isemmi wkoll il-Freeport in-nies ta' Birżebbuġa ilhom jerfgħu il-peace u jisħoq ilhom dan kollu.